Analiżi punt ta' dak li suppostu l-pjan tal-Partit Nazzjonalista fil-qasam ta' traffiku uriet li minn 35 proposta hemm 23 li huma ripetuti. Dan għaliex jew diġà bdew jitwettqu jew tħabbru u l-ħidma fuqhom tinsab għaddejja. Urid dan analiżi dettaljata li kienet ippubblikata fil-ġurnal Kulħadd. Fost dawn hemm il-proposta li ssir kampanja biex jgħidu lin-nies kif jistgħu jnaqsu traffiku, xi ħaġa li ssir kontinwament. Bħalma tingħata l-informazzjoni dwar ix-xogħlijiet li jkun hemm pjanati u t-toroq alternattivi, xi ħaġa li Marta Sportelli wkoll qed tgħid li se tagħmilha biex issolvi traffiku. Fost oħrajn jissemmew l-inċentivi biex jintużaw iktar muturi. Kulħadd jiftakar li din kienet waħda mill-miżuri ewlenin tal-aħħar budget li diġà qed tintlaqa bil-kbir. Proposti oħra huma li jneħħu vetturi kbar minn ħinijiet beżlin, xi ħaġa li diġà hemm diskussjoni dwarha bħal hemm ukoll fuq il-ħinijiet tal-iskart li wkoll irrepetuta. Saħansitra isemmu sistemi ġodda tas-sinjali tat traffiku li tant jafu li diġà qed issir li jirreferu għal tender li ħareġ il-Gvern. Jgħidu wkoll li se jsir xi forma ta' kumitat biex jikkoordina x-xogħol li jkun se jsir u jinforma lill-pubbliku. Din l-entità li tikkoordina diġà teżisti mhux biss bit-Transport Malta iżda anke mill-Ministeru tat-Trasport u l-Infrastruttura. Dan jiltaqa' regolari u jinkludi pulizija, kunsilli lokali, rappreżentanti tan-negozji u għadd ta' korporazzjonijiet. Jitkellmu fuq servizzi tal-Gvern li jistgħu jkunu mferxa. Din diġà hija xi ħaġa li qed issir b'numru ta' one-stop shops madwar il-pajjiż. Ma dawn hemm numru kbir oħra ta' proposti ikkupjati, b'oħrajn ma jgħidux kemm jiswew. Saħansitra dan wassal biex sa issa ma kien hemm ebda entità li stqarret xi forma ta' appoġġ għal dan ir-rapport u kien maqbul li mit-tnejn mid-dar ċentrali tibda ssir pressjoni fuq għaqdiet ambjentali u dawk ta' min iħaddem biex tal-inqas toħroġ xi forma ta' stqarrija tilqa' r-rapport.